tellajna numru kbir ta' leġendi, ta' stejjer, ta' rakkonti, waħda minnhom li San Pawl ġi Malta, ħadd ma jaf ġiex Malta jew le, u Malta żgur ma saritx nisranija fis-sena 60 wara Kristu meta jingħad li San Pawl ġi Malta, għaliex kien hawn xi tliet melite oħra fil-Mediterran l hawn ħafna studji fuqhom. U wieħed irid joqgħod attent fuq għadi biex l-ewwel ma jdejjaqx lil dawk li għandhom il-San Popilju jew San Pawl li ġi Malta u li faw stejjer. Imma professur partikolari ħafna kien fi programm li kelli fuq it-televiġin jiena pereżempju, kien għalli ċaru tont li ir-rakkont li għandna li tal-Bibbja f'San Luqa ġifieri versi 26-27 li rakkonta l-Arqa biex ngħidu hekk u li kif salva San Pawl u x-xini tiegħu, dak ir-rakkont jista' jkun sempliċement storja biex jgħallem lil Lut li Kristu u r-reliġjon tiegħu mill-qwajn mill-barbari, mill-barranin, u mhux mill-qwajn mill-Lut stess li salbuh. U allura kienet isa iktar storja. Kważi parabola jew metafora. Għatta preċiż, parabola hija l-kelma. Però xi punt sabu li xi ankrieder li barra l-bajja ta' San Romani u ħafna Malta kienet waħda miż-17 il-ċittà li kienu tar-Romani. Malta kienu 17 fil-Mediterran, Malta kienet waħda minnhom, bħal Kartaġni pereżempju, ġifier kienet smata, kienu isu il-primus jgħidulu, isu gvernatur jħossib, u kellna l-ister ta' Kajjus u Ċiċero, sewwa li Verres li saraq rid jisraq mit-tempju u ż-żjut u l-asel u l-affarijiet, ġifieri msemmija, Malta msemmija ħafna dak iż-żmien. Biss imbagħad meta niġu għall-identità, il-reliġjon għax salla semmejt il-reliġjon u l-Kristjaneżmu Malta saret nisranija milli jidher meta l-famuż Kostantino għaleb ir-reliġjon għall-imperu kollu fir-raba' seklu 325, hemmhekk għaleb l-imperu Roman kollu. Allura anke Malta kellha taqleb u mhux qabel fil-katakombi ta' Malta m'hemm xejn xjuri li l-Maltin kienu nsara qabel is-seklu 4. Ġifieri dik hija waħda mill-qawwijin. Issa, ovvjament, għaw ħafna polemiċi, min jimbotta waħda min jimbotta l-oħra, per eżempju, il-kavallieri, meta ġew il-kavallieri, l-istorja ta' San Pawl mhux hemmnuha biss, imma użawha ħafna għall-finijiet tagħhom, ħalli Malta tkun post apostoliku ġifieri ġejt konvertit minn apostlu u San Pawlu huwa apostlu u allura ibbuttaw l-idea kemm jista' jkun biex il-Malta tawha statura kbar fir-reliġjon dak iż-żmien ir-reliġjon kienet b'saħħitha ħafna. U inti bħala storiku kif tara deċiżjoni bħal dik? Għax storikament mhijiex korretta. Li tħalli hija leġġenda li jien personalment bħala Malti tal-lum naqbel li nibqgħu nrawmuha għax għat-turiżmu tiswielna din ġibu ħafna nies u jaraw pellegrini u jaraw ġew xpapiet jew tlieta marru lar il-grotta pereżempju Winja Kurz saba il-Gran Mastru Winja Kurz fl-1668 ġifieri għaliex għax irid joħloq kult biex miegħu idawwar il-xrajn santwarju ta' San Pawl ġo Rabat. Tifhem u qal kien għamel 3 xhura u f'dan l-ħar u jekk taqta' biċċa ġebla insomma isir miraklu tfiq isu tal-Urt jew Fatima Medjugorje insomma eċetera. Jiġifieri jiena xettiku mill-verità ta' kemm verament ġi Malta jew le. Iktar naħseb li ma nemminx li ġi Malta milli iva. Imma mill-banda l-oħra għalina l-Maltin huwa parti mill-identità. Għalla qed nitkellmu fuq l-identità llum, għaliex l-identità tagħna, ir-reliġjon kellha parti kbira l-identità tagħna u damet magħna u għada magħna l-festi pereżempju fl-Irħula u l-bliet li nġibu tant turisti bihom aħna. Mhux parti mill-identità ta' Malta, ġifieri m'għandniex immorru noqogħdu ngħidu lid-dinja isma' San Pawl ma ġi xejn Malta, ta' tista' ma tiġux iżjed, le, ma jaqbilx. Leġenda sabiħa. Żewġ sibijiet differenti, jentna dik l-ewwel ħsieb li huwa l-identità tagħna hija msawra ħafna hija infurmata ħafna mill-Kristjaneżmu. Ħafna. U hija xi ħaġa li biss għalkemm konna Musulmani għal xi żmien li issa ġejbija. Però qatt ma fis-sens il-Malti modern tal-lum
qatt ma jaċċetta li hu parti minnu kien Musulman. Dejjem nafa aħna Kristjani sara ferventi. Ma jistax ma jaċċetta. Ma jimpurtax imma ma jridx jaċċetta. Fil-konxu tagħna aħna nipprovaw ngħidu l-xulxin. Li konna falta San Pawl, li aħna falta San Pawl, li aħna niselta li ma jistax ikun konvertina. Għax il-popolazzjoni ma kompliċ. Dik hija ħaġa waħda. Ma jiġux minna n-nies li laqgħu il-San Pawl pereżempju kieku ġi San Pawl. Ma jiġu minna xejn dawk. Għax Malta, ħabta ta' 870, bejt 870 u forsi 1050, Malta kienet disabitata. Skont teoriji oħra tistix fl-istorja. Inti, l-istorja la ma konni xem maħna. La konna fi żmien San Pawl, la konna fi żmien l-Assedju, la konna fi żmien il-Franċiżi. Sewa, maħna ma konni xem, ħadd ma kien hemm milli hawn nies illum. Mela meta jsiru l-istudji u r-riċerki, kull ma tagħmel inti bħala storiku, toħroġ verżjoni oħra tal-istorja. Issa jkollok 5, 6, 7 verżjonijiet u biċ-ċans li għada pitada joħorġu oħrajn. Imma dik hija l-istorja hija llum, hija ħajja llum u kif naraw llum. In-nies li kienu jaraw pereżempju fi żmien Winjakur li għad jiena fis-seklu 17, l-istorja ta' San Pawl kienu qed jarawha parti kbira mill-identità ta' Malta. Illum jien naħseb intfiet anke r-reliġjoni in ġenerali, ħanajdu hekk. Ma ħadd jibża mill-infern, pereżempju, qabel bl-infern inti kont tara x'tittaqbad tagħmel. Jekk il-kappillani jew xi qassis jgħidlek ħallili id-dar ta' missierek meta jmut, ħalli ngħinuh miskin biex jaqbes il-purgatorju, illum ħatemmina, imma kien hemm il-ħanżira tal-erwieħ, għad hemm sqaq ir-Rabat jismu hekk. Għaliex, għax il-ħanżira tal-erwieħ kien il-kappillan kien jaqtala widna biex jarafa, ħalli tiġri fit-triq, in-nies fqar jaħasra jitimawhom ġieli jqogħdu lura biex jitimawha meta tismen mhux ħażin, ibieħħaw jgħidulhom issa mill-flus tagħha ħanamlu l-qudies għall-erwieħ tal-familji tagħkom. Bene kienet trikku kif tiġbor il-flus. Jiġifieri meta inti tot kollox u poġġi kollox f'kumpless kbir, l-istorja kif narawha llum, jgħod kif qed ngħixuha issa u x'tiswirna għall-futur. Għalhekk l-istorja ta' San Pawl ħelwa nżommuha għax importanti. Imma ħelwa bħala biċċa folklor li mhux neċessarjament nidentifikaw magħha. Ifhimni, hija assoċjata ħafna mar-reliġjon. U allura u l-preħess li r-reliġjon li jenna influenzatna ħafna fid-deċiżjonijiet tagħna fil-ħajja, speċjalment jew minħabba biża, jew minħabba eroiżmu għandna l-assedju l-kbir niġġieldu kontro l-Muslem. Xi storja oħra kbira. Mela allura peress li qiegħda parti minn dik l-istorja ma nistgħux qatt noħorġuha mill-identità tagħna. Mela tlaqna.